Naqas id-deficit tal-gvern meta mqabbel mas-sena li għaddiet. ċifri tal-Uffiċċju Nazzjonali tal-Istatistika juru li fl-ewwel 5 xhur ta' din is-sena il-gvern kellu deficit ta' 118 miljun euro. Id-dħul tal-gvern ra żieda ta' 135 miljun euro punt 8 fuq l-ewwel 5 xhur ta' sena ilu. In-nefqa kienet 65 miljun euro punt 7. Żieda ta' 65 miljun euro punt 7. Bekk kien hemm bidla pożittiva ta' 120 miljun euro. Fi stqarrija l-Ministru għall-Finanzi l-Professur Edward Scicluna irrimarka li wara tneħħija uffiċjali mill-Kunsill tal-Unjoni Ewropea tal-proċedura tad-deficit eċċessiv fil-konfront ta' Malta, dawn iċ-ċifri jikkonfermaw id-determinazzjoni tal-Gvern li jibqa' dej bil-miri li iwasslu għas-sostenibilità fiskali. Qal li jikkonfermaw ukoll il-progress regolari li qed isir biex il-finanzi tal-pajjiż jitpoġġew fuq bażi soda. Minkejja li r-rati tat-taxxa fuq id-dħul naqsu, minn din it-taxxa daħlu 25 miljun euro aktar, filwaqt li l-introjtu mill-VAT żdied bi kważi 18 miljun. Mill-banda l-oħra n-nefqa rikorrenti fuq il-benefiċċji soċjali naqset b'6 miljun euro. Il-Ministru fl-istqarrija tiegħu qal li dan jirrifletti riżultati tajbin ħafna li kien hemm fis-suq tax-xogħol kif ukoll id-diversi miżuri li daħħal il-Gvern biex iħajjar lin-nies joħorġu jaħdmu u jiskoraġġixxi id-dipendenza.